Spiegato io ho dai basata fu il weblit genera mia filmia voce oves lido ul bnidem fiftit passibis. Eia nihdu daurata din lodda li seti spiega kif topera. L'ewel, azel lingua al contenuti ak min listata aktar min 130 lingua flimkin. Tista u kol tazel il lingua maltija mil down down. Issa azel magna bix tibda tista tiklikja fuq it-tool tips bix tkun taf aktar. Bazla referi għal kodiċi tal-kulur sim biex tażel vuċi li tappoġġja l-karatteristika sim jekk tixtieq iżid xi effetti speċjali jew emozzjonijiet mal-vuċi tiegħek. Tista tapplika filtru maskili u femminili biex taqleb bejn il-vuċijiet. Iklikja fuq kwalunkwe buttuna tal-preview biex tisma' l-kampjun tal-vuċi. Barra minn hekk, tista taġġusta l-vuċi. Rata pitħu volum il-kontroll tal-awdjo u applika effett avanza. Jekk joġbok innota li kontroll wieħed biss jista' jiġi applikat kull darba wara li dawn l-għażla ikteb jew past il-kontenut tat-test tiegħek kif muri. Issa għażel il-format tal-fajl meħtieġ bħal 3x4 jew waf. Fl-aħħar nett, iklikja fuq sintetizza għall-fajl u stenna għal ftit sekondi l-fajl ikun inħoloq b'suċċess u disponibbli għal preview u download.